magisteriale de da serie che non che sa magisteriale tu li che nem involvement al ministro che nem forma da che è etichri di tashi ort ne da che è etichri io che mi mot involuv da che gera ovviamente mek ten gera responsabilità politica ma sei hamush fuq ekene is-seħħa kienet fuq il-fatt li il-Ministru ammettiha hu stess mill-fatti kif ħarġu inqabad jikdeb. L-ewwel qal li ġew sparati tiri fl-arja mbagħad ammetta hu stess li ġew sparati tiri lejn il-kawza. Għandek ministru li gideb. Inti x'sa tagħmel qudiem din is-sitwazzjoni? Ejja nkun onesti. Dak li ġara u dak li ma ġarax. Ġara il-fatt li huwa disgustanti bla dubju ta' xejn mhuwiex ġustifikabbli qatt huwa każ li fil-fehma tiegħi ma jista' qatt jiġi ttollera f'soċjetà demokratika bħal tagħna, dak huwa naħseb li lemmi kull diskussjoni dwar dan kollu, u hemm inkjesta maġisterjali dwar dan kollu. Jien li ninformat huwa dan li ftit wara li seħħ il-każ kien hemm xewqa min-naħa ta' Dipartiment tal-Komunikazzjoni tal-Gvern illi toħroġ informazzjoni mal-artel jista' jkun. Ħarġet sqarrija ma wkoll saru kuntatti telefoniċi ma' ġurnalisti ta' ġurnali indipendenti li kienu ċarġ minn newsrooms tagħhom li qed jgħidulhom il-ħin kollu din hija l-informazzjoni qed tastilna minn fuq il-post. Ma nistgħux nivverifikawha. Ħarġet sqarrija biex ħadd ma jkun jista' jgħid li b'xi ħadd qed jaħbi xi ħaġa. Din l-isqarrija kienet tinkludi dettalji li qed jingħataw mill-post u illi wieħed minnhom jidher li ma kienx fehem. Issa l-oppożizzjoni qiegħda tgħid illi huwa kavera. Mux l-oppozizjoni biss. L-oppozizjoni. L-alternativa demokratika u anke kommentaturi politiċi. Bħallini u wieġeb, l-oppozizjoni qiegħda tgħid illi kien hemm kamra. Kamra jsir meta tkun xi ħaġa f'kamra tipprova tagħtiha għal ġie ħadd ieħor, mhux meta jkun hemm il-kameras kollha preżenti, ma jidher li l-ebda medja ġiet imxekka milli tagħmel xogħla, meta kien hemm ir-ritratti u l-filmati kollha li minnu ittieħed u mbagħad dak li huwa ovvju illi ġara. Il-Ministru Mallia jagħmel biss stqarrija waħda li kienet il-ġurnata ta' wara f'nofsinhar. U mal-ewwel ikkoreġa dak illi ħareġ fil-ġurnata ta' qabel. Mhix kwistjoni illi dan sar magħruf minn xi filmat li ġie leaked jew xi ritratt misruq, kontu hemmhekk intom biex taraw. Dak illi ġara kien illi l-istqarrija ħarġet fl-iqsar żmien possibbli bid-dettalji li kienu magħrufin sa dak il-ħin u kien hemm dettall importanti illi kien skorrett. Naħseb jien u mhux ħanoqgħod ngħid aħseb wara x'kellu jagħmel il-Ministru Tonio f'hekk meta assistenti jew inqabad fil-qorti illi u nstaqħati illi x-xaħħam minħabba l-VAT, mhux ħanoqgħod ngħid dal-affarijiet, two wrongs don't make one right. Li qed ngħid jien huwa li jekk il-Ministru Mallia jinstab illi kien involut b'xi mod jew ieħor fuq il-każ, jkollu jiġu r-responsabilità. Li inti wieħed jgħid illi r-responsabilità tinġar minħabba l-Dipartiment tal-Komunikazzjoni tal-Gvern tal-informazzjoni li kellu sa dak il-ħin. L-informazzjoni li riżulta parti minna kienet skorretta, jista' jkun hemm partijiet oħra minna li skorretta, ma kontx mal-persuna dak il-ħin kif ħadd minna ma naħseb illi kien u għalhekk iridu nistennew l-inkjesta. U mal-ewwel opportunità ġiet korretta mill-Ministru stess, naħseb li hija kwistjoni totalment differenti. Li minnaħa tagħna jekk hemm il-darba għandna sitwazzjoni fejn l-inkjesta maġisterjali ssib li kien hemm involviment tal-Ministru, il-Ministru jerfa responsabbli. Ma taħsibx li sa dak kien għandu għall-anqas warrab sakemm ikun hemm daddel li jitlaq minn fuq. Kien kassim li ta' kristajt li warrab sakemm sakemm jista' biex ma jkun hemm żgur l-ebda suspett. Ġifieri sakemm joħroġ leżu ta' l-investigazzjoni. Jien il-bieraħ, jien il-bieraħ smajt il-kap tal-Oppożizzjoni. Ma jidhirlix il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid dak li qed tgħidu intom. Il-kap tal-Oppożizzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jimplika illi kien hemm dan li msejjaħ kamera. Jgħid ngħid kif ġraw l-affarijiet kif jirriżultaw li l-issa illi ġraw l-affarijiet. Min-naħa l-oħra, jekk hemm il-darba, il-Ministru.